Din il-pittura tur il-San Ġwan il-Battista Żagħżugħ. It-tqejjed skutella żgħira li l-qaddis qed iżomm fuq tarf ta' ħajt fuq quddiem tal-pittura tiġbed lajn lejn il-firma tal-pittur Giovanni Baglione u d-data 1600 li bil-kemm jidhru l-attributi ta' San Ġwan il-Battista huma preżenti: il-piji tal-annimali li jissimbolizza żmien tiegħu fid-deżert, l-iskutella li bija metlu l-Kristu u s-salib li strixxa bil-kliem Eċċanius Dei Kitoli Speccata Mundi li jfissru hawnhu l-ħaruf tal-Alla li jneħħid nubiet tad-dinja. Dan il-messaġġ jistieden l-ilmi hija tiħares lejn il-pittura għall-penitenza u t-talb. Baglione kien pittur importanti fl-Ruma tas-seklu 17, imma jibqa' magħruf li żjed għall-kitba ta' kollezzjoni ta' biografiji ta' artisti u għat-tilwim li kellu ma' Caravaggio. Waqt li fil-bidu kien ipitter fi stil manjerist, mad-daħla tas-seklu 17 u ġie influwenzat mill-Caravaggisti. Wara influwenza mill-arti minn Bologna, qabel ma' adotta stil tal-barokk bikri Ruman. Dan ix-xogħol huwa ispirat mir-rappreżentazzjoni tar-ġi żgħażagħ li kien ipitter Caravaggio fix-xogħlijiet bikrin tiegħu. Baglione juża n-naturalizmu ta' Caravaggio imma mhux għal kollox it-tenebrizmu tiegħu. Fil-kulur, speċjalment fl-użu tal-aħmar jgħajjat, din il-pittura turi traċċi ta' manjerizmu. Il-ġest tal-qaddis, l-isfond skur, l-iffukar fuq il-figura biss, l-ħarsa diretta lejn l-ispettatur huma deċiżament Caravaggeschi. Caravaggio, l-għadu ta' Baglione, jibqa' nfakkar li qal li x-xogħol ta' Baglione ma kienx ta' min ifaħru u ma kienx pittur tajjeb. Meta nħarsu lejn din il-pittura ta' San Ġwan il-Battista ma naqblux ma' Caravaggio għax nindunaw li Baglione kien tassew pittur tajjeb għalkemm forsi mhux innovattiv. Devozzjoni lejn qaddisin partikolari twassal lill-persuna biex tikkommissjona jew tixtri xbijat li juru li dak il-qaddis bħal din il-pittura ta' San Ġwan il-Battista. Pitturi ta' qaddisin jinkoraġġixxu lill-ispettaturi biex jgħixu ħajja eżemplari u jwettqu emil tajjeb bħal qaddis. Waqt li martirju ta' qaddis jew f'dan il-każ ir-referenza għad-batija u mewt ta' Kristu fl-użu tas-salib jinkoraġġixxu ndiema. Madankollu il-poża, il-ħarsa u l-ġesti żgħażugħ u kważi senswali taż-żgħażugħ San Ġwan il-Battista ta' Baglione juru li l-pittur ikkonċentra aktar fuq il-valur estetiku tal-pittura milli fuq il-funzjoni evozzjonali tagħha. Thank you.